idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qed tisma' dan u kollu li nixtieq. Naqqat idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qiegħed tisma' dan u kollu li nixtieq. L-ewwel net nixtieq li tispiċċa l-krudiltà li sseħħ fuq l-annimali għax dak ħolqien innoċenti u għandhom dritt jgħixu bħali. Mux tal-li jaħruwom, tal-li jieħdu l-fatti vizuali u jkollhom il-grazzi tfawhom fuq il-medja soċjali. Kieku jkoll id-dinja fidin waqaf il-knisja u l-qassisin milli jagħmlu xogħolhom ta' forsi tajjeb fil-verità ħażin. Għax anke jekk tkun omosessuali u ma jikkundannawk ta' midneb meta 70% minnhom pedofili u kulħadd jaf li min iġed nikdeb. Nixtieq li jieqaf il-faqar u għalla jipprovdin minn m'għandux għax min għandu iżejjed u l-fqir u ma majtux. Vatikan mimli bid-deb u pajjiż bil-ġuħ ma jgħinux. Ejli kif jista' jkun li da globu u ma jeqirdux. Xieku d-dinja qiegħda f'idejjen waqaf il-politika misħuta għax il-abuwa tal-qaddis id-dijiet mejlu bil-komunità jekk ix mifruda. L-aqwa li jieħdulna flusna ma jimportax ħajjitna sfaċ mill-quta. L-aqwa li jitbismu f'wiċċek u wara darek jitradu bħal ġuda. Naqqat idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qed tisma' dan u kollu li nixtieq. Naqqat idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qiegħed tisma' dan u kollu li nixtieq. Din il-verità li qed tikkisruna bil-illusjoni qudiem wiċċna li qegħdin jgħinuna. Fil-verità joqtluna u aħna nħalluhom. Kull ħaġa l-għandna aħna lilhom qegħdin intuhom. Id-depressjoni nħolqot biex ma nimxux il-qudiem u l-kanċer nħolloq biex jasal it-tmiem. U issa ġejt jien nirrepja għal-futur, nipprova nagħmel it-tajjeb sakemm id-dinja l-oħra mmur. Fejn irridu nammorru kollha għalhekk dejjem nimmolla għax qabba ħassejt il-paċi ġejja mill-folla u ħsibt li jiena waħdi imma dejjem kien hemm diski li samuni b'saħħti bħal Tupac u Eminem. Għada waħda mingħajr razza u mingħajr kap din tikber bil-mod bħal issa qed tinstab u aħna parti minna u għandi din il-binna però l-sini bħal sikkina illi taqta mingħajr ma nsinna. Naqqat idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qed tisma' dan u kollu li nixtieq. Naqqat idejja flimkien. Niprofa kellem il-ħalli, niprofa għax sissa għal xejn u sissa dejjem lejt il-bżieq. Tamaw fiduċja għadhom Alla volja mxejt fizliq, jekk joġbok jekk qiegħed tisma' dan u kollu li nixtieq. Dan u li nixtieq li kulħadd ikun maquta x'aħna kollha umani ħażin li kulħadd mifrud ftakru li kulħadd ħirid imut ħadd mhu ser jibqa' fuq il-pjaneta din ir-realtà mhux għax jiena xi profeta. Nixtieq ukoll l-argumenti bej il-pajjiżi jitnaqsu għaliex qegħdin fl-aħħar bin-nukleari bħal files qegħdin infaqsu. Tgħidan minn leħma u ħadd bravu daqsu hawn iktar b'ħafna fatti jekk qegħdin tinnotaw il-pajjiżi li ma jmissux mala diġà bdew bl-impatt. Nixtieq li jkun hawn dak li tikkonsuma sew għax l-organiku sar sintetiku nkabbar fil-laboratorju riċetti tal-frokki kollha fuq it-tip xjentifiku. Nixtieq li kollox jiġi anormal għax qed inħoss li desqin lejn il-final. Trid ukoll da żminijiet aħna skjavi moderni monitorjati trabi li jitwildu kollha jiġu iċċipjati. M'hawn xejn normali kull aħbar li nisma' tweġġani ħalla jekk teżisti din is-sinjali imma smani.